Dan huwa service uffiċjali ta' River of Love il-lejla 23 ta' Mejju. U flimkien qed ninġabru biex nollu isem wieħed biss. Il-fuq mill-problemi, il-fuq mill-weġat, il-fuq mit-toqol, nollu isem wieħed biss, dak tal-iben Alla Ġesu Kristu. Li mieta lina fuq is-salib. U rina kemm għandna valur f'għajnejh, halleluja. Ġesu Kristu li jgħidilna ejjew għandi intom li imtaqlin u jiena nserraħkom għax il-madma tiegħi huwa ħafif. Halleluja. U li jbiddel il-biki tagħna ġewwa ferħa u sfina l-glorja tiegħu. Dan huwa l-Alla li aħna nservu. Ejjew flimkien inġabru. Iġbru l-familja tagħkom il-lejla u ejjew nagħtu ħarsa lejn is-sit u s-Salvatur tagħna. Kif jgħid Lut 12 vers 1, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda. Ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr ifixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Halleluja. Id-dnub tiegħi ħadd fuqek u sammartu mas-salib. Xerrit kull qatra ta' demm għax imħabbtek qatt ma tintemm. Dnubiti intfirt, is-salvazzjoni għalija ksibt, Ġesu Kristu Salvatur. Il-profezija kella seħ u miljard nessawk fid-demm, ġejt maqtul bħal ħaruf divin. Id-daħk f'wiċċek u t-tajjib, kuruna ta' xewk libsu. Din id-daqqa min taħilek, isnim għalik sultan tal-lub. Nubiti intfirt, is-salvazzjoni għalija ksibt, Ġesu Kristu Salvatur. Il-profezija kella seħ u miljard nessawk fid-demm, ġejt maqtul bħal ħaruf divin. O Ġesu, l-arteżet kulħadd beżan, dan tassew kien liben Alla. Meta qam rebbieħ fuq il-mewt, bla kliem memlux dak li raw. Nubiti intfirt, is-salvazzjoni għalija ksibt, Ġesu Kristu Salvatur. Gloria! Nisni min-nar tal-infern u x'qawwa hemm dak id-demm, issa infloli ta' smewwiet. Gloria lir-Re ta' rejiet, dejn it-tron tal-Missier, kull irkoppa jeħtieġ li tmil u kull is-sin se jistħar li Ġesu mitu qam. Natu glorja lill-Alla l-Missier. Natu glorja mulej, natu glorja mulej tal-qawma li qajjimt minnu s-sit tagħna u tqajjem lilna wkoll miegħu mulej. Minn dak it-trab, minn dak il-ħama,
من dak il-post mulej. Inti tqajjimna mill-ġdid u ġeddet il-ħajja tagħna nagħtuk il-glorja Ġesu. Halleluja. Aħna f'din id-dinja. Aħna rridu nkunu bħal Ġesu għaliex id-dawl tiegħu huwa jiddi f'wiċċna. Halleluja. Kristu fina, iva glorja tagħna, dan hu misteru ta' kobor bla is. Aħna nġorru ġo fina il-preżenza, kollha qawwa fil-qalba tan-nies. Bħal Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. Għax kif huwa hekk aħna saħansitra fuq din l-art bħal Ġesu, il-libes kollu glorja. Ħajjeti dawlu minna, ejjew nixxelu dawlu bħal kulħadd. Kristu jtina, iva l-qawwa tiegħu. Qawwa tiegħek. Dini il-weta li tara l-mulej. Ejja nħaddu kull don bil-qubija, kollha tama li jureġa ġej. Bħal Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. Għax kif huwa hekk aħna saħansitra fuq din l-art bħal Ġesu, il-libes kollu glorja. Ħajjeti dawlu minna, ejjew nixxelu dawlu bħal kulħadd. Kristu aħna, iva maquda vera. Maquda vera. Ħajfri ħajja hekk aħna ġo fih. Aħna ngħixu il-ħajja inxuxtata, dedikati biex ngħixu għal-Lej. Bħal Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. Kif huwa hekk aħna saħansitra fuq din l-art bħal Ġesu, il-libes kollu glorja. Ħajjeti dawlu minna, ejjew nixxelu dawlu bħal kulħadd. Kristu jilbes iva l-poplu tiegħu, karismi ħajja talenti tan-nies. Ejja nħaddu bil-qawwa tremenda, illi fil-ħabtu l-mulej. Bħal Ġesu. Bħal Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. Għax kif huwa hekk aħna saħansitra fuq din l-art. Halleluja. Ġesu, il-libes kollu glorja. Yes, Lord. Ħajjeti dawlu minna, ejjew nixxelu dawlu bħal kulħadd. Bħal Ġesu. Hekk aħna f'din id-dinja. Għax kif huwa hekk aħna saħansitra Trafu din l-art. bħal Ġesu. Yes, Lord. Imlibes kollu glorja. Ħajjeti dawlu minna, ejjew nixxelu dawlu bħal kulħadd. Halleluja. Gloria lilek mulej. Addis. Grazzi Ġesu. Bħalmu Ġesu hekk aħna fuq din id-dinja.
Wow. Though the tears may fall, my song will rise to you. Though my heart may fail, my song will rise to you. While there's breath in my lungs, I will praise you, Lord. Yes. In the dead of night, I lift my eyes to you. Though the waters rise, I lift my eyes to you. While there's hope in this heart, I will praise you, Lord. Oh, we magnify the joy Of the Lord is my strength. Yes. The joy of the Lord is my strength. In the darkness I dance, in the shadows I sing. The joy of the Lord is my strength. When I cannot see you with my eyes, let faith arise with you. When I cannot feel your hand in mine, let faith arise to you. God of mercy and love, I will praise you, Lord. Hey. How you shine with glory, Lord of God, I feel alive with you. In your presence now I come alive, I am alive with you. Every strength when I say, I will praise you, Lord. Lift it up. Joy of the Lord is my strength. Yeah. The joy of the Lord is my strength. In the Darkness I sense, in the shadows I sing. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Yeah. Joy of the Lord is my strength. In the darkness As I dance, in the shadows I sing. The joy of the Lord is my strength. when sorrow comes my way, you are the shield around me. Always you remain my courage in the fight. I hear you call my name. Jesus, I am coming, walking on the waves, reaching for your light. Yeah. The Joy of the Lord is my strength. oh, The joy of the Lord is my strength. in the darkness I dance, in the shadows I sing. The joy of the Lord is mine. One more time, lift it up. The joy of the Lord is my strength. Hey. The joy of the Lord is my strength. In the darkness I'll dance, In the shadows I sing. The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. The fruit of the Holy Spirit is the joy of the Master. Joy, we rejoice, for ours is the kingdom of heaven. We rejoice because your word is more precious than silver and gold. We rejoice because you have given us such a precious inheritance. We rejoice because of the power of God that lives and dwells inside of us. We rejoice because of the hope of eternal life. We rejoice. Hallelujah. Jesu Aliyah Wahabi. Habib, Laqwa Habib, Laqwa Habib. Jesu Aliyah, Laqwa Habib, Laqwa Habib. Jesu ikwidani f'kull ħaġa, ħarraj li indokra l-naġa. Hey! Jesu immexxini bil-ħnina, bħarriħ li ħaddem raddina. Ġesu qiegħed ħdejja fil-għena u fl-inkwiet,
insibu ma' ġembi fil-ħamba u fis-skien. Hallelujah. Ġesu Alija u l-akbar ħabib, l-akbar ħabib, yeah! l-aqwa ħabib. Ġesu Alija u l-akbar ħabib, l-akbar ħabib. Ġesu jisabbarni f'kull diqa, bħal daw li jidħolli mit-tiqa. Ġesu jisaħħaħni f'kull marda, bħal naħla li taħji kull warda. Ġesu jibqa' miegħi fil-mixja tal-jum, insibu x'ħin norqodu malli nqum. Ġesu għalija u l-aqwa ħabib, l-aqwa ħabib, l-aqwa ħabib. Ġesu għalija u l-aqwa ħabib, L-akbar ħabib. Ġesu ifferraħni bil-paċi, bħalajn li tifriska kapaċi. Ġesu ikkattar li l-imħabba, bħal xitla li f'daqqa titrabba. Ġesu u għal-blata tal-fidwa li nos, insibu f'kull saram li jena inħoss. Ġesu għalija u l-aqwa ħabib, l-aqwa ħabib, l-aqwa ħabib. Ġesu għalija u l-aqwa ħabib, l-aqwa ħabib. Ġesu għalija u L-akbar ħabib, l-akbar ħabib, l-akbar ħabib. Ġesu Alija u l-akbar ħabib, l-akbar. Hallelujah. Hallelujah. We come to you, God. Grazie Gesù. Lord, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Yes. Oh, I need, oh, I need. You sing rusty, your praise is more, your praise is found is where you are, and where you Lord, I've been free. Holiness is Christ in me. Thank you, Jesus. Need you, Lord, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you, Lord. I need you, Jesus. teach my soul to rest in you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I'll follow you. Jesus, you're my hope and stay. You are
Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Come on, everybody sing it. Defense, my righteousness. Oh God, how I need. Yes, Lord. Defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Hallelujah, Lord, we need you. Thank you, Jesus. Lord, we need you. We need you every day. We need you in every way. għanna bżonnok mulej fil-ħajja tagħna f'kull ħin, f'kull moment il-ħajja tagħna mulej għaddis. Mulej bħalma ħan iddikjaraw li aħna nifilħu għal kollox permezz ta' Kristu Ġesu li qawwina. Bl-istess mod niddikjaraw li mulej li aħna mingħajrek maħna xejn u maħna kapaċi għal xejn. U għalhekk aħna mulej nistqarru niddikjaraw fil-fidi li mulej għandna bżonnok kontinwament. U mulej għamel li tisseħ u titwettaq l-iskrittura fejn tgħid li fik aħna ngħixu, fik aħna neżistu, fik aħna nieħdu il-nifs tagħna u għandna l-eżistenza tagħna fik mulej qadis. Nirringrazzjawk il-lejla tal-preżenza tiegħek f'dan il-post. Nirringrazzjawk il-lejla mulej tal-preżenza tiegħek f'kull dar. Wara kull screen il-lejla fid-djar, fix-xogħol fuq ix-xogħlijiet tal-aħwa dak kollha li tisegwu. Mulej kellimna lejla u għamel il-kelma tiegħek tinfdilna qalbna. Fejjaqna mulej. Fejjaqna f'kull erja li hemm bżonn fil-ħajja tagħna. U over int mulej qadis. Esponi kull żerrija tal-għadu, gideb, tieħ il-qalb, mart, mulej Ġesu, konfużjoni, biżat. Kissirhom esponihom l-Ispiritu Qaddis tiegħek kull kelma tiegħek. U l-lejla mulej irrenja fil-qlub tal-poplu tiegħek, irrenja fid-djar, irrenja fuq dan il-post, irrenja mulej hekk kif il-kelma tiġi mulej mwasla minn fommi bil-Ispiritu Qaddis tiegħek u glorifika l-isem Qaddis tiegħek. Hallelujah. Let us sing it one more time. I need you, Lord, I need you. Hallelujah. I need you, Lord, I need you. Sing it from your house. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. I hear in my spirit il-mulej jrid jimministra bħalissa nies li qegħdin fid-djarkom tħossok waħdek, abbandonat, u forsi tgħid li laqdu ħadlek il-familja tiegħek, ħadlek il-qraba tiegħek u l-eżis tiegħek. U f'dan iż-żmien ukoll ħadlek il-familja spiritwali tiegħek li inti kontant tixxenna li kull nar ta' sibtu nar terba jew ħadd fil-għodu tixxirek u tingħaqad magħhom. Imma l-mulej jgħidlek dan iż-żmien jgħaddi binti, dan iż-żmien jgħaddi ibni. U jiena ħa noħorġok tleq u tiddi bil-glorja tiegħi. Ftit ieħor u tara il-glorja tiegħi fil-ħajja tiegħek. Ftit żmien ieħor u inti terġa' tingħaqad maħutek mal-familja tiegħek ftit ieħor. Għamel kuraġġ, tiqafx issa. Taqtax qalbek issa. Dal-moment mhuwiex it-tmiem. Dal-moment jgħaddi wkoll jgħid il-mulej. Halleluja. Grazzi Spiritu Santu. Grazzi Abba Messier. Grazzi nitolbok għal dawk kollha li qed isegwu bħalissa. Nitolbok għal dawk li ma waħidhom li jħossuhom abbandonati, li jħossuhom mulej iżolati, jħossuhom minsija mulej Ġesu.
mulej nafu li inti ma tinsinix. Nemnu dan. Li inti ma tinsinix mulej qaddis. Inti mana anka sal-aħħar ta' żminijiet. Din hija l-kelma qaddisa tiegħek, dan huwa l-verità tiegħek mulej. U grazzi li anke issa stess tmiss il-qlub, tmiss l-ħsibijiet li moħħuh ta' dawk kollha li qed isegwu f'dan il-post, li qed isegwu minn ġod djarhom mulej Ġesu. Mulej nemmen, iva mulej nemmen li dal-waqt il-knejjes kollha, il-postijiet tax-xirka, il-postijiet mulej tal-laqgħat jerġgħu jinfetħu biex il-poplu tiegħek jadurak, ifaħħrek, iqimek mulej qaddis, b'vuċi waħda. Halleluja! Grazzi Ġesu. U ma ninsewx dan iż-żmien biex nożżu mulej dak li forsi għal ħafna snin ħadna tant for granted u li tant issa nimmissjaw. Grazzi Ġesu li dan iż-żmien ma jgħaddix imma li ħallina aktar maturi u naħallina mulej poplu aktar grat tal-barkit li inti tant tajtna minnhom mulej Ġesu. Irċivi glorja u nur il-lejla fost il-poplu tiegħek permezz ta' dan il-kant u daq u fil-djar ta' madwar Malta u Għawdex. Fisem glorjus Sidna Ġesu Kristu lilek missir. Amen, amen. Halleluja, halleluja, glorja l-mulej. Nilqawkom il-lejla għal darboħra ġewwa service ieħor ta' River of Love. Halleluja, lestu l-kelma tal-mulej, nemmen il-mulej għandu kelma lejla għalikom kollha li intom fi djar tagħkom u ħatkunu nkoraġġuti, ħatkunu msaħħa. Glorja l-mulej, grazzi nixtieq ngħid grazzi l-aħwa hawnhekk warajja li qed ikantaw għatuhom ċabċipa minn wara l-screens tagħkom fi djar tagħkom. Praise God. U napprezzaw id-doni u s-sejħid li l-mulej poġġa fil-ġisem ta' Kristu għal-bini tal-ġisem ta' Kristu. Amen. Il-preżenza tal-mulej qiegħda hawnhekk u nemnen ukoll il-preżenza tal-mulej qiegħda magħkom aħwa fid-djar tagħkom il-lejla. Praise God. Jiena nemmen nixtiekom tgħidu kelma warajja intom li qed tarawni minn ġewwa djarkom. Ejd il-kelma warajja jiena lest nirċievi il-kelma tal-mulej lejla. Mulej qaddis nemmen li inti għandek kelma għalija infidli qalbi bil-kelma qaddisa tiegħek u naf li għad iktar ma neġa nkun l-istess iktar. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen, amen. Waqt li qabel ma nkomplu l-messaġġ il-lejla għal dawk kollha li intom tixtiequ tibagħtu l-offerti tagħkom, id-donation tagħkom, id-deċma tagħkom, l-offerta tistgħu tibagħtuhom sew b'ċekk, tibagħtuhom River of Love, tibagħtuhom fl-indirizz tagħna llum hawnhekk, River of Love, Gondolier Hall, Tarshin Road, Aħalaxa. Jew inkella tistgħu tmorru wkoll fuq il-website tagħna riveroflovemalta.org fejn tistgħu tagħmlu wkoll bank transfer, wire transfer fuq il-kont tagħna. Jew inkella tistgħu tibagħtu wkoll id-donation tagħkom u id-deċmi tagħkom fuq il-numru tat-telefon tal-komunità 99-239-132 99-23-91-32. U dak huwa fuq ir-Revolut għal dawk kollha li għandkom ir-Revolut. Iż-żaħwa dil-ġimgħa għadna kemm batna donazzjoni għal li ovvjament nagħmluha kull xahar, imma wkoll għal dawk kollha li aħna nissapportjaw ġewwa l-Luganda, dawk mhux fil-Lukanda ta' Luganda, differenza bejn Luganda u Luganda. Ġewwa Luganda. U batni l-om donazzjoni għall-iskejjel, għall-uniformi, infatti ġimgħa ilu wkoll batni l-om għall-uniformijiet u għażraben u għall-edukazzjoni għandna fuq 100 tifel u tifla plus l-istaff u wkoll dal-aħħar ukoll għandna madwar 40 familja fil-Pakistan. Infatti jekk xi wħud minnkom dawk li tarawni hawnhekk u tixtiequ tissapportjaw b'donation għal Pakistan, bħalissa qegħdin f'kuntatt ma' Ministeru fil-Pakistan fejn jgħinu familji insara Kristjani li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna u abbandonati u qegħdin bħalissa f'sitwazzjoni minħabba anke wkoll din is-sitwazzjoni globali tal-COVID
19 fejn ħafna minnhom qed jiġu maqbuża, injorati u mhux qed jiġu mitmuwa minħabba li s-soċjetà tagħhom, il-komunità tagħhom hemmhekk lokali huma Musulmana u qed jgħidulhom jekk intom ma tikkonvertux għall-Iżlam ma nitbgħukomx. Dik hija l-verità u r-realtà tagħha li ngħixu fid-dinja tal-lum. Alleluja. Ġifieri u għalhekk inħeġġiġkom biex intom jekk intom tixtiequ tagħmlu donation speċjali speċifika għalhekk, tistgħu tgħidu jekk intom tibgħatu donation ngħidu pastor din id-donation hija speċjalment għal din daw il-familji 40 familji li huma Kristjani f'komunità ġewwa l-Pakistan fejn għandhom bżonn lajnuna u s-sapportana u badnilu ukoll. Ġifieri jekk tixtieq tagħmel dik tat-tip donation ngħidulna. Għal dawk kollha li intom parti mill-familja River of Love, jekk hawn xi ħadd minnkom li tistgħu tagħtu daqqatit fit-tibjiet fil-post hawnhekk iċ-ċentru tagħna ġewwa River of Love, il-gondol irħol Tarshin Road ħalaxa, għandna bżonn bħalissa daqqatajt fit-tibjiet, jekk hawn xi ħadd minnkom tixtiequ tgħinu, please għejdulna. U għal dawk kollha li intom tistgħu tgħinu b'donazzjoni biex ovvjament inkomplu nħallsu peress li dan il-post għadu qed jiġi mħallas, u ovvjament hemm flejjes kbar imma kollu huwa opra u proġett ta' fidi, please inħeġġiġkom biex intom tkunu ġenerużi u jekk il-poplu Talla kollu ikun fidil fid-deċma l-offerta tiegħu, id-dar Talla ma jonqos qatt xejn, apparti li ovvjament aħna wkoll pereżempju din il-ġimgħa għandna nies differenti anka affarijiet ta' groceries, affarijiet li ta' ikel letteralment imħabba il-kriżi li hawn bħalissa. Għax believe it or not għandna ħafna nies li huma qiegħda minħabba sitwazzjoni ta' pajjiżna bħalissa. U ovvjament aħna ma nistgħux ngħinu l kulħadd għax aħna mhux il-gvern u laqas is-social service, imma ovvjament fejn nistgħu ngħinu wkoll. Okay, so tistgħu tibgħatu d-donazzjoni tagħkom jew id-deċma tagħkom fuq dan l-informazzjoni li taraw fuq l-iskrin. U jekk inti ma tafx tibgħat bil-ebda mezz minn dawn l-affarijiet tista' wkoll tista' tiġi hawnhekk jew tikkuntattja lili biex aħna nintaqgħu miegħek konti ta' donation tiegħek. Okay, praise the Lord, hallelujah. Nemmen li lejla l-kelma tal-Mulej ħadd birkom u inkoraġġikom u għalhekk nixtieqkom taqbdu l-Bibja f'idejkom miegħi u għejdu t-talba miegħi minn qalbkom issa stess. Praise God. Għal dawk li ħat għamlu id-donazzjoni tagħkom tistgħu tgħidu dit-talba wkoll, Miss Qaddis. Birek din id-deċma, din l-offerta u din id-donazzjoni li jiena ħanati għax-xogħol tiegħek tas-Saltna Talla permezz tax-xogħol li inti tagħmel f'River of Love Christian Fellowship Mulej Ġesu, birek din id-donazzjoni, birek din id-deċma, birek din iż-żerrija finanzjarja u kattara Mulej u multiplika biex fis-Saltna tiegħek u fil-dar tal-Mulej qatt ma jonqos xejn Mulej Ġesu imma jkun hemm dejjem abbundanza biex Mulej dejjem is-Saltna tal-Mulej dejjem tmur il qudiem f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Amen, amen. Okay, għal dawk kollha li għandkom il-Bibja f'idejkom u lesti tilqgħu il-kelma tistgħu xorta waħda minn fejn intom tgħidu dil-kelma warajja. Din hija kelma Talla, hija kelma ħajja, hija kelma eterna, hija kelma li ħarġet minn fom Alla. Jiena les għal-kelma tal-Mulej u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għamilli daqsxejn mużika background please. Glorja lil Mulej, hallelujah. Illum ħanibda bi-storja ħelwa u vera letteralment li ġrat. Il-mami mhux qiegħda magħna bħalissa u din hija letteralment hija storja verament ġrat li meta kont żgħir, mhux għax niftakara imma l-mami ta' spiss tgħidili. Mela meta jiena kont żgħir, kont madwar 3 snin, 4 snin, di vera, storja vera. Il-papa tagħna fejn konna nqogħdu bajjat id-dar. Sewwa bħal ma ħafna drabi intom tafu tagħmlu ovvjament ħafna minnkom għamiltu u naf li bħalissa anke f'dan iż-żmien ħafna minnkom ukoll bajjattu d-dar tagħkom. U mhux probabbli il-mara għajtlek imnalla ġiddin il-COVID għax kieku qatt ma bajjatli. Imma insomma, alleluja. U wara li l-papa tiegħi verament bajjat id-dar u kollox lest sewwa mar fuq il-mami tiegħi jiena ma niftakarix ovvjament imma jgħiduha ta' spiss jgħidu li ta' spiss din l-istorja. Marfu u ommi u għalla ġini, kollox list. Sewa, u wara ftit, u jina mid-dera kont, jina baddin il-frazi kollox list. U xi jumej wara, ġejt fuq ommi.
bil-crayons fidejja u l-lom jettila tollox lest. U l-ħitan ta' taraċ li missiri kien għadu kif bajjat, sabuħ kollu crayons. Sabuħ kollu taħsis. Għaxina mor namel bħal papa, inħazzas mal-ħajt, un bħadġejt namel bħal papa. Għettila tollox lest. U dik hija storja vera. Però fija talima. Għax illum, jina ma nafx minnkom tiftakru ovvjament. Għettilkom il-weekend li għadda, jew l-erba li għadda nsej. Anka li tfal għettilom irridkom taqraw tiftakru, għettilkom irridkom taqraw Romani 8, Romani 6, Romani 8, u għaraw Kolossin kapitlu 3, Efesin kapitlu 1 u Efesin kapitlu 3 għandikun ċaġej. Tajtkom xie 4 jew 5 kapitli, għettilom għarawam kull jum. U Romani bħalissa Romani 8 għat naqraħ kull jum, ovvjament, mux l-unika ħagġa li naqra, ġeneralment jena naqraw kollu il-proverbi u s-salmi u naqra xi partijiet minn klim Kristu, għet niprofaw kol naqra l-Bibja b'mod kroniku, ġifiri ktib wara ktib u kol. Pero, illum, wara nofsinar, waqt li qiegħed waħda mal-mulejt nipprepara, smajt fi spirtu tiegħi frażi bl-Ingliż. X'ħan kellimkom il-lejla fuqha. U l-kelma li l-mulej ġabli fi spirtu tiegħi hija the past tense of my word. The past tense of my word. Il-passat aħna nafu għadak forsi tiftakru meta konna żgħar, konna tallimna. Il-proverbi passati, presenti u futuri. Future, present and past. Il-ħajja kristjana aħna dejjem ngħixu fil-passat. X'inti tgħid passer, aħna mhux suppost jinrossu l-qudiem u nħarsu l-qudiem. Ma tistax tħares il-qudiem jekk ma tgħix fil-passat. Kemm minnkom għaw xi ħadd jaqbad ġew bħalissa. X'jiġifieri għadni mhux qed nifhem tħawwad il-wires, x'jiġifieri? Il-mulej mhux jgħidilna ħarsu l-qudiem kif qed tgħid. Sanfi. Mela biex jiena u inti ngħixu il-preżent li Alla għandu għalija, irrid ngħix fil-passat tal-Alla. X'jiġifieri? Il-passat ta' Alla huwa il-preżent tiegħi. Biex tgħix ħajja Kristjana, biex jiena ngħix il-ħajja vera, sħiħa, kompluta, u ovvjament qatt ma taqaf tikber, dejjem tikber u dejjem qed timmatura u dejjem tmur minn revelazzjoni għal iktar revelazzjoni. Illum wara 25 sena nimxi mal-mulej u qatt ma ħarist lura fis-sens li qatt ma pereżempju xi ġimgħa abbandonajtu l-mulej jew qabżet li għaw kristjani hekk u l-mulej xorta jaħfillek u jtek ċans jerġa'. Għaw kristjani li jagħmlu sena mal-mulej, jagħmlu sena jinqalbu mad-dinja mbagħad jerġgħu lura mal-mulej. Nirringrazzja l-mulej jiena l-passat il-ħajja fil-mulej tiegħi ma kienet qattek. Dejjem batta u l-mulej tan il-grazzja li nkompliha. Inni 25 sena qatt ma waqft u m'għandi l-ebda ħsieb nieqaf. Alleluja. U jalla l-mulejtikom il-grazzja u jalla l-kolkom intom il-grazzja li meta jasal dak iż-żmien inti tkun kapaċi tgħid, ikollok il-grazzja tgħid li jiena complete meta sejjaħ lill-mulej complete din il-ħajja. Issa jekk fattarta tħabbix rasek, il-mulej billi vitornot xorta jibqa' jgħodlok minn mindu qomt. Anke jekk waqgħet qajt waqgħet mid-darba xorta jerġa' jibda jgħodlok. Il-wan joddulek minn mindu qomt. Imma f'25 sena jiena fl-1995 fl-ewwel ta' Ġunju hija dik id-darba li jiena niftakar m'aktar moċċar meta jiena tajt ħajti lil Ġesu Kristu u konxjament lil mulej qedlu illum jiena naċċettak u nagħmlek is-sit u s-Salvatur tiegħi. Halleluja. U il-mulej illum il-kelma li poġġi li f'qalbi hija biex infakkar lilkom il-poplu tal-Alla li jekk inti tittejx il-ħajja li Kristu sejjaħlek għalija
tittejx il-ħajja talla passata. Interessanti. Aħna jiena bħala wieħed li l-mulejten il-grazzja li nallem il-kelma talla, jiena nħobb ngħid. Meta tiġi biex tistudja l-kelma, jekk tidħol iktar in depth fil-kelma, issa mhux kull darba taqra l-Bibja kull darba todos u toqgħod tilbes il-maskla u tilbes scuba diving gear, sewwa xi kultant taqra l-kelma just for inspiration, for encouragement. Xi kultant imma taqra l-kelma li tidħol fil-in-depth, taqbad kelma waħda u taqbad magħha. Sewwa pereżempju naqbad il-kelma salvazzjoni, sozo, xi tfisser salvazzjoni. U tibda u tistudja dik il-kelma. Dak huwa studju. Imma mbagħad hemm fejn l-iskrittura tajt aħna nitalmu anke fit-teoloġija li meta niġu biex nieħdu l-aħjar sugu tal-kelma sew biex nikber fl-arfin, sew biex nikber fir-revelazzjoni u sew biex nikber jiena fil-mixja tiegħi fil-mulej, dejjem saqsilek innifsek 4 mistoqsijiet. Hija di, min qed jitkellem, ara min qed jitkellem, ara lil min qed jindirizza, ara x'inhu s-suġġett u għara xinu setting. Issa dawn huma l-erba l-iktar li nużaw għax infatti liġi laws of interpretation hemm ħafna iktar mit-teoloġija fit-teoloġija minn hekk hemm għandu jkun hemm xi 12 waħda. Imma dawn huma l-iktar erba' komuni li nużaw ta' spiss. Pereżempju oħra hija li meta taqra l-kelma u din hija li xi ħaġa li nixtieqkom li verament tidħol fl-ispirtu tagħkom illejla. Hija di. Alla qed jirreferi għal preżent, għal futur jew għal passat. Din seħħet qiegħda ssir jew xi darba għad issir. U din ħateħliskom eżis aħwa. Eżis aħwa Kristjani din ħateħilsek u ħatilleberak. Meta jiġi għal dak li Alla sejjaħlek biex tkun fi Kristu huwa passat. Huwa passat. X'jiġifieri? Kif ħatamel id-differenza fil-ħajja tiegħi di? Jiġifieri ħandik eżempju. Meta jiġi il-mulej ikellmek fuq il-ġenna, dak futur. Sewwa? Għall-ġenna bħala il-post fejn Alla jagħmar rotron tiegħu qiegħed, il-ġenna għalkemm is-saltna tas-sema tiġa qiegħda wkoll fija. ħanabżu għal is-sadik, għax inkella nidħlu f'ħafna affarijiet. Imma mela jekk qed nitkellmu fuq il-ġenna nafu li aħna għadna maħniex fil-ġenna. Sewwa ħafna naħseb qegħdin fil-burkatorju, xi wħud qegħdin fl-infern. Imma qegħdin fl-għajnu tal-mulej, qegħdin fis-saltna Talla bħalissa. Issa s-saltna Talla tiġà bdejnija minn issa. Imma meta jiġu għal wedid Talla, ħafna mill-Kristjani taf kif iħarsu lejhom xi darba ħanakwesta. Xi darba ħanirċivija. U dejjem iħarsu il-qoddim. U dik id-darba meta ħatasal? Il-fejqan meta ħajasal? Is-salvazzjoni meta jiena pereżempju kont għadni reliġjuż fi knisja reliġjuża li ovvjament ħafna Maltin twildu fiha din ir-reliġjon f'Malta u anke madwar dinja. Meta kienet tiġi għas-salvazzjoni, xi darba nsalva. Kif ħansalva? Ma nafux, xi darba is-sala tmut u mbagħad tiskop. Ma kontx naf li s-salvazzjoni nista' nkun tiġa naf li hija tiġa tiegħi. U li inti ġa nisejjaħ salvat. Jiena mhux qed ħan salva, jien salvat. Min għandu lil Ġesu mhux ħaj salva, tiġa s-salvazzjoni tiegħu fih. Issa believe it or not, ħafna denominazzjonijiet, ħansemmu pereżempju Battisti, Pentekostali, Luterani, Metodisti, inkluż Kattoliċi, min jaqra l-kelma fuq meta jiġu għas-salvazzjoni ġifieri ħanejda hekk ta' ruħna, għalkemm messaġġ is-salvazzjoni mhix salvazzjoni ta' ruħna, Alla jpoġġi s-Spiritu tiegħu fina. Tidħol firqaqat oħra mbagħad hemm, ma jimpurtax. Mela, meta inti tersaq lejn Alla u tara fil-Kristu bħala s-Sejdu s-Salvatur tiegħek, inti Alla mhux jgħidlek xi darba ħassalva, int salvajt il-moment li inti sirt ta' Kristu.
U bħalma tara fl-iskrittura, Bibja tgħidlek fl-Atti tal-Apostoli kapitlu, pereżempju, 2 u 3, tgħidlek u daw kollha li salvaw inaqdu mal-Knisja. Infatti, fil-veru sens tal-Knisja, il-Knisja veru, di ta' fuqha, mhix il-binja tal-ġebel, imma l-Knisja vera huwa dawk kollha li huma salvati. Mhux dawk kollha li qed jippruvaw salvaw, mhux dawk kollha li qed jaħdmu u baraq ta' ġbinhom li qed jippruvaw isalvaw, mhux dawk li xi darba la jmutu jiskopru li huma salvati, il-Knisja huma dawk li huma diġà salvati. Diġà salvati. Allura il-mulej irid bħalissa jħajlajtjalna l-attenzjoni tagħna. U l-mulej fl-iskrittura fl-ispirtu tiegħi għalli tell them to notice the past tense of my word. Tiġettilkom hemm affarijiet fil-Bibja li huma futuristiċi. Imma when you read the word, don't make what's past in the future. Meta taqra l-Bibja, dak li Alla tiġa għallek tiġa hu settled, done, tollox lest, finished, tagħmel dik tpoġġix fil-futur, dik poġġija fil-preżent. Għax tiġa dan. Imma s-saġġana għamoħħok. Kamuru fil-ktib tar-Romani kapitlu 8. Kombinazzjoni. Romani 8. Alleluja. Grazie Spiritu Santu. Mela, tista' tgħid warajja, għidu warajja, għid jiena ngħix bħalissa fil-passat tal-Alla. Jiena ngħix il-preżent tiegħi fil-passat ta' Alla. Għal darb'oħra ħanerġa' nħeġġitkom eżiż Kristjani. Għal dawk kollha li intom qed tismgħu dal-messaġġ. Din il-ġimgħa aqbad Romani 6, Romani 7 u Romani 8 aqrom kuljum. Aqrom bl-Ingliż, aqrom bit-Taljan, aqrom verżjonijiet differenti, aqrom bl-Amplified, aqrom bl-NIV, aqrom bil-King James, aqraħom bl-American Standard Bible, aqraħom bil-New Living, aqraħom bil-whatever. Ħalli tkun verament qed tomoda l-kelma, verament qed attaħħa biċċa. Ħalli inti tidħol fik. Għax believe it or not, peress li aħna nikbru fir-revelazzjoni, iktar ma timmedita l-kelma, iktar il-kelma issir ħajja fik. Issir ħajja fik. Grazzi mulej. Il-dinja, iċ-ċirkustanzi, l-esperjenzi tad-dinja ta' madwarek huma kontinwament, Holy Spirit help me. Holy Spirit help those people behind those cameras in Jesus' name. Id-dinja, l-esperjenzi tad-dinja, id-diffikultajiet tad-dinja, il-pjanijiet tal-għadu, il-soċjetà ta' madwarek kontinwament f'battalja raġejja kontra tiegħek biex inti ma tiġix trasformat skont mal-kelma tal-Alla tgħidlek li din tiġa hu. You need to chew that. Id-dinja, the world, con the circumstance, life around me, problems, situations that arise are in constant battle against you becoming what the word of God tells you you already are. ħasemmi punt wieħed biss. Mela l-Knisja Kattolika temmen fil-qaddisin. Taf li anke jien hemm fil-qaddisin.
U jekk inti taqra l-Bibja titaqra temmen fil-qaddisin ukoll. Imma l-Knisja Kattolika temmen fil-qaddisin li xi darba daw isiru. Imma jiena nemmen fil-qaddisin li diġà huma. Qed tifhmuha? Mela qaddis mhux xi ħaġa li jien ħansir, fi Kristu jien qaddis diġà. Imma meta jien kont Kattolku, dejjem kienu jgħallmuni li xi darba forsi ssir qaddis. U s-sala xi darba min jaf xi darba ħanħarbat u nħu baż u mbagħad naslu hemm naraw. Le, ma kontx naf li l-Iskrittura tgħidli li meta tagħti ħajtek il-Kristu issir qaddis dak il-ħin. River of Love jippriedka Saint Gordon John Manche. U daw kollha li jiġu jixxirku hawn huma xxirka tal-qaddisejn. It sounds funny, but it's incredibly liberating truth. Issa isma' nisew. Id-dinja tgħidlek inti x'taħseb, inti għaw taħseb li inti qaddis. Gordon John Manche ilu li jaqaf li jaħseb, issa naf. Is-sekku. Imma peress li d-dinja tarak u trik li int tara lilek innifsek, bħalma tarak id-dinja, allura tisforzak tpoġġilek pressure biex inti titkellem bħala minflok titkellem kif jgħid Alla fuqek. Ħalli inti toqgħod tgħid, jiena kull ma jiena dudu, u jiena kemm jiena xortija ħażina, u jiena xejn ma qatt ma jġini tajjeb, u d-dinja tgħidlek kemm inti umli, u Alla tgħidlek int kemm int baħnan. Jiena lilek insejjaħlek qaddis, jiena lilek insejjaħlek ibni, jiena lilek insejjaħlek prinċep, jiena lilek insejjaħlek renjanti. Imma d-dinja x'tagħmellek kontinwament? Le, għid li inti m'inti xejn, għid li inti dudu, għid li inti maħmuġ, għid li inti maħmiġ tal-art, u kif jgħidu jekk kemm li dar raġel. Dik mhux umiltà, dik stupidità. Imma fuq dik issa ħafna Kristjani ovvjament di tal-qaddis jafuha. Għax jafu pereżempju anke Pawlu meta jindirizza l-Kristjani l-ewwel Korintin, Efesin, dejjem jindirizzhom bħala qaddisin. Konta tafuha di? Mhux sibli post waħed x'imkien fejn Pawlu jindirizza li qaddisi bħala midinbi. When you read the Bible, believe what the Bible says. Ħanerġa' ngħidu, mela d-dinja tgħidlek int minn xejn, int minn taħseb li int brainwashed, int imtektek. All right, imma id-dinja tridek li inti taqbel magħha u d-dinja qiegħda f'konflitt ma' dak li Alla qallek. Allura forsi Kristjan li jkun well-meaning li għadu m'għandux ċertu maturità jgħid jekk jiena noqgħod ngħidilhom jiena qaddis jew jiena mnaddaf jew jiena konsagrat u jiena tempju tal-ħaj, jekk ngħidilhom hekk jgħidu imma fil-verità inti tkun qed tgħid il-verità. Għax dak li qed tgħid mhux int qed tgħidu, Alla qal li jekk int. Allura x'għamilt? Int qed tgħix fil-passat ta' dak li Alla qalek diġà int. Issa għandek ħafna Kristjani di tal-qaddis qabduha. Issa meta jiġi jgħidlek Alla int infejjaq. Le, hemmhekk il-tabib qalli lil nanna kienet marida, il-bużnanna kellha l-istess marda, mela jiena maritu. Ma jistax nikdeb pastor. Mela qbel mad-dinja. Id-dinja xi tagħmellek tikkonformak u Alla qallek jien irrid nitrasformak. Biex inti tgħix bħal Kristu, inti tgħix tisma' biss. Help me. Biex jiena ngħix bħal Kristu, jien irrid ngħid, ara ħafna jgħiduli imminti too much, I am too much, guilty. Imminti brainwashed, I am brainwashed, body washed, spirit washed, guilty. Imminti mtektek, jiena mtektek għal-mulej u inti mtektek għad-dinja, guilty. Hallelujah. Mela jiena settled. We don't have to argue, but settled. Issa, id-dinja kontinuament li trini nitkellem bħala. Imma jien ma nistax nitkellem bħad-dinja, jien nitkellem bħas-saltna, nitkellem bħas-sultan.
il-lingwa tas-saltna hija kif jitkellem is-sultan. Kif jitkellem is-sultan? Kif titkellem minn fuqek innifsek? Kif tħares inti lejn innifsek? Inti tħares lejn innifsek mill-lat ta' kif iħares lejn id-dinja, jew tħares lejn innifsek mill-lat ta' kif iħares lejn Alla. U l-moment li inti tieqaf tħares lejn innifsek u titkellem fuqek innifsek u taqbad ir-revelazzjoni ta' verament minn int fi Kristu, id-dinja ħatarak stramp u sewwa tara ħalli lid-dinja tarak stramp. Però sfortunatament, għalkemm ħafna Kristjani ġew salvati mid-dinja, ħafna Kristjani għadhom iġerru il-mentalità tad-dinja fihom. Xorta jitkellmu bħad-dinja, forsi jekk mhux kollox f'ċertu affarijiet. Jagħmlu pjanijiet bħad-dinja, jekk forsi mhux kollox f'ċertu affarijiet. Jitkellmu bħad-dinja, jekk forsi mhux f'kollox f'ċertu affarijiet. Allura inti x'inti tagħmel? Mela ħanaqbdu kamp partikolari. Fejn inti għandek kamp Kristjani li jemnu li huma salvati. Għax għandhom il-Kristu sewwa u għandhom dritt u għandhom raġuna x'il-Bibja tgħid. Ma meta jiġi għal fejqan, jew jiġi għal barkit finanzjarji, jew jiġi għall awtorità tagħna fi Kristu, dak too much. Mela inti r-revelazzjoni tiegħek waqfet hemm, is-salvazzjoni. Sewwa. Semmek waslet, tiegħi baqgħet sejra. Għax jiena msejjaħ biex din id-dinja mhux nixbaħ la lill-pastor, la lill-papa, la lill-isqof, la lill-apostlu, għalkemm l-apostli speċjalment li 12 l-apostli għandna ħafna x'nistgħu nitalmu minnhom. Imma jew inti msejħin biex nixbħu lil Kristu. U din it-trasformazzjoni kontinwa li jiena msejjaħ għaliha f'kollox irrid nixbaħ lil Kristu. Kulħadd jgħidha f'kollox irrid nixbaħ lil Kristu. Dak li ma tarax fi Kristu u inti għadek qed tittollera fik, mela inti taħseb bħad-dinja fuq dik l-erja. It's okay. Qabli tħobb il-mulej. Mhux ħaniċċessa qabli anke tħobb il-mulej tar minni. Ma nafx kif tista' tkejjel, ovvjament min iħobb il-mulej l-iktar, imma l-argument huwa di. Il-mulej jrid li l-poplu tiegħu jaqbad din ir-realtà, din il-verità li d-dinja mans li Alla jgħidlek int A, id-dinja tgħidlek le int Z. X'ħad tagħmel hija l-għażla tiegħek. Issa, hawn min well meaning ta' u jgħidlek imma aħna rridu nkunu realistiċi. All right, 100%. Però hemm żewġ tip ta' realiżmu. Hemm realiżmu tas-saltna u hemm realiżmu tad-dinja. U wieħed jikkontradixxi lil ieħor. Jekk jiena ngħidilkom jiena qaddix qed inkun reali, imma d-dinja ħadara baħnanata. U għandhom raġun, għax minn barra tjaraw raġel fil-ġisem li għandu l-ħass kollu u kollu frisk għandu l-ħass. Sewwa? U minn punta ta' barra, minn barra kollox qed jaraw vera bħal dinja. Inħobb nilbes, inħobb ninxtam tajjeb, sakemm ma mhux mara nera xi waħda u dak ikun dejja taqab bil-qawwa mhux tal-mulej ma l-qawwa tal-intina. Sewwa? Imma hemm żewġ realiżmu. Hemm ir-realiżmu tas-saltna u hemm ir-realiżmu tad-dinja. Romani kapitlu 12 vers 1-2. Ħafna minnkom tafu għadi. Mela irridu nkunu mġedda biex inġeddu femitna biex aħna nibdew naħsbuha, nibdew naraw lil nfusna, nibdew nitkellmu fuq nfusna kif jitkellem, kif jarana Alla. Qaddis, imbierek, infejjaq, b'saħħti, midluk. Qed tifhmuha? Qed tifhmuni aħwa? Halleluja. Issa, taqbiss fis-sens jiena nirrealizza illum il-ġurnata jiena wara 25 sena nimxi għal-mulej. Illum 25 sena naf li ħafna affarijiet li għadni qed nitgħallem sal-lum. Sa llum il-ġurnata għadni qed nitgħallem. Infatti
ma tiqafx titgħallem. Ma tiqafx tikber fir-revelazzjoni, tiqafx, ma tistax tieqaf. Imma din hija revelazzjoni li l-mulej wara nofsinhar qalli, ejt il-mulej, ejt il-poplu tiegħi u kellimhom fuq talk to them about the past tense of my word. The past tense of my promises. Il-passat tal-wedit tiegħi. Ħafna Kristjani pastor itlob għalija ħallin fiq. Tajjeb, mela le? All right, ħanitolbu. Jiena nemmen li ħanfiq ta' pastor. Meta? Meta ħanfiq? Nagħmluha iktar basic. Jekk inti tiġi tgħid li pastor itlob għalija biex jiena nsalva u jiena nitlob miegħek talba dak li ngħidu la talba salvazzjoni, inti taċċevi Ġesu, issa meta salvajt. Issa xi darba le inti dak il-moment li inti tlabt, emmint u rċevejt, int salvajt. Ħafna Kristjani hemmhekk m'għandhomx problema. Avolja qed jirċievu xi ħaġa la ma jarawx, qed jirċievu l-ġenna, qed jirċievu s-saltna Alla, ma tarajiex. Imma jisom ħafna m'għandhomx il-problema, ma meta jiġi għal-fejqan, għas-saħħa. Jekk ma nħoss xi ħaġa, mela xi ħaġa fil-futura di. U għamilna dak li Alla qal dan, one day will be done. U l-għadu jilab ma moħħok għax il-battalja da. Allura, waħda mill-affarijiet li jiena nixtieq nħeġġiġkom iżaħwa, f'kwalinkwa ħaġa li inti għandek bżonn u jekk Alla għamillek weda fuqha, tagħmilix fil-futur iktar, aqbad u rċivija. Ħantikom eżempju. Forsi ħafna Kristjani, il-maġġoranza ta' Kristjani ma jmorrux jilagħbu xi lotterija jew lottu. Issa, mhux ħanoqgħod nidħol fil-kompitu ta' dnub u mhux dnub. Sewwa, ħanejdu jekk hija xi ħaġa li taħkmek, ma nemmix li hija xi ħaġa tajba għal minnu vera fil-mulej. Issa jekk inti xi darba tuħu biljett u nsartajt praise God ġidek tajba. Glorja l-mulej. Minflok marra dan ċaħda d-dinja, marra għandek. Halleluja, halleluja. Praise the Lord. Anyway, mela inti, għajn għamlu mot, inti għandek dat ticket u kif smajt il-lotterija tal-għalek dan il-ticket. U inti għed taqbis, jiena miljonarju, irbaħt il-lotterija tal-Europa, miljonarju. U kulħadd jibda jifraħ miegħek. Anzi, tax kemm isir ħbieb dakinhar. Illustrina minn kemm tagħmel ħbieb dakinhar. Sena ftit. Però s-saħħa nitkellem magħkom kieku li intom dak it-ticket. Ngħidilkom intom qattam tekkin, kull m'għandek biċċa ticket. Dat ticket hija. Dat ticket taf jirrepreżentaw. Mela ma rajtix it-tombla u l-euro whatever. Dat ticket miljuna. Dat ticket biċċa garda. X'inti dajt? Għandek it-ticket. Bil-ġrieħi tiegħu kont infejjaq mhux xi darba tkun għamilniha kollha kemm aħna fil-futur li minflok għamilniha fil-passat u bdejt nifraħ u nirringrazzja lil Alla li għaxina laqalli li kont kien. And salvat. Xi darba ħan salva. Intu għattajt li inti salvat. Salvat xini bie salvat. Għandi t-ticket hija. Hawnhekk jgħid li kull min isejjaħ isem il-mulej. Salva. Kemm hawn minnkom xi darba forsi ommok u missierek jew in-nanna u n-nannu qabad iċ-ċavetta u qallek hawn ibni. Għandi diċ-ċavetta u ngħidlek lilek għandek karozza b'xejn kważi ġdida. Di tiegħek X'meta tibda tifraħ inti? Meta tidħol fil-karozza u l-moment li għandek iċ-ċavetta. Jiena ma nemminx jekk ma narax, inbalalu. Il-karozza l-moment li għandek iċ-ċavetta tiġa tiegħek avolja dek ma tħallx fiha
Imma mingħajr ma nirrealizzaw, ħafna Kristjani hekk jaġixxu, jekk ma ndaħħal subajja fit-toqba ta' jdeh u fit-toqba ta' ġbinu ma nemminx. Mbagħad Alla jgħidillek u bħalissa jgħidilek fil-forma ta' Gordon John Manxeh. U qed jgħidlek Tomasa. Għaliex iddubitajt? Mhux diġà jien għedlek li rid inqum il-mewt mat-tielet jum. Mhux diġà smajt ix-xhieda tiegħi. U kif jista' jkun ma xi ħadd xi darba qam il-mewt? Ejja daħħal subak, ejja ara. U meta tirċivi dik ir-revelazzjoni mbagħad tagħmel hekk ara. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għax taraf li l-ikbar dnub fis-saltna. Naf li ħafna Kristjani di tagħmilhom nervużi. U once li Alla qala int qed imma ma nħossix għax ma rajtix. Għax irrid nara jien u irrid indaħħal subajja fit-toqba jien. U allura bna ngħixu hekk mingħajr ma nirrealizzaw, ngħixu kontinwament nipposponu dak li Alla qallek li diġà u dak li Alla qallek diġà int għandek. U li l-wirt kbir li Alla Pawlu qallek li diġà jinsab kollu kemm hu fik. Inti dejjem qed tipposponoh fil-futur. Isimgħuni, Alla mhuwiex ħajfejqek. Għax Alla diġà fejqek. Alla mhuwiex ħajsalvak. Għax Alla diġà salvak. Il-Kristjaneżmu mhux Alla jagħmel xi ħaġa, jien nagħmel xi ħaġa ma' dak li Alla diġà għamel. Allura jiena kontinwament qed ngħix il-preżent tiegħi fil-passat tal-Alla. Kontinwament. Għalhekk meta l-Mulej qal kollox mitmum, kollox lest. Dita fuqha l-iskrittura ta' morru f'Romani kapitlu 8. Malajr aħwa, morru. Qed taqbdu xi ħaġa u jekk qed tirċievi nemmen l-Ispiritu Santu diġà jaħdem fik. Isma'ni aħwa. Din il-frażi li ħanejlek issa iktibha jekk tittamela ċappetta tad-deb jew tal-fidda għamilha. Għax hija l-ikbar frażi jekk mhux l-iktar waħda importanti li ħad tisma' f'ħajtek minn issa l-qudiem. Il-missjoni tiegħek fuq din l-art li Alla għandu għalik tinsiex li ħanejlek għax hija l-iktar frażi importanti li qatt ħadd tisma' fil-Kristjaneżmu ta' ħajtek. Hija li inti issir tixbaħ eżatt lill-Kristu. Dik hija l-ikbar sejħa, l-akbar missjoni. ħafna drabi jiena meta xi ħadd jersaq lejn Kristu, inħobb ngħidulhom hekk ara. Issa sir Kristjan, issa sir Kristjana. Għal min sirt Kristjana? Għal pase? Għal Kristjani? Jew għal Kristu. Tħallax il-Kristjani mal-Kristu. Għax aħna kollha qegħdin fil-lejn tat-tiġrija tagħna. U l-lejn tat-tiġrija tiegħek int biss tista' tiġriha mhux jien. Tipprovax tara t-tiġrija tiegħi. Ara dak waqax li għal Kristjan. Il-fatt li qed tindirizzaħ tiġi qed tiżbalja, inti ma x'qed tagħmel tħares lejn dak li waqa'. Inti mela inti wara qed timxi. Ma dak marat u jgħid li huwa Kristjan. Inti se nifti. Inti x'kont qed tħares lejn tagħmel? Għax qed tuża lilu jew lila bħala livell ta' kejl tal-Kristjaneżmu tiegħek. Inti mhux wara Kristu qed timxi. L-ola sejħa, l-iktar frażi importanti li qatt ħadd tisma' fil-Kristjaneżmu komplut tiegħek minn issa sakemm jiġi Ġesu huwa din.
li l-ikbar missjoni li Alla għandu għalik fuq din l-art li ssir bħal Kristu f'kollox. Mhux bħal John G. Lake, thank God għal John G. Lake. Mhux bħal Kenneth Hagin, thank God għal Kenneth Hagin. Mhux għal Ravi Zachariah għadu kif miet, u mar fil-glorja, thank God għal Ravi Zachariah. Grazzi mole għal daw in-nies li ġrew it-tiġrija tagħhom. U għaw ħafna nies oħrajn bħalu. Imma your end spells looking like Jesus. Mux looking like Gravi, jew Kenneth, jew John. Għalek jina f'25 sena, di batta kmini. Intom li intom għadkom fil-bidu fil-mulej, di għabadassa. Għax ħassalvalek ruħek u ħassalvalek ħajtek. Għabadassa. Jekk Pastor Gordon John jizvija, jew Pastor Gordon John jispiċċa broke, jew Pastor Gordon whatever, jew Pastor Vince, jew Pastor Alfred, jew Pastor Joe, whatever, jimmissja f'xi area, jiena ħanibqa' dej daqsik u qatt ma ġara xejn wara kristet nimxi. That's it. Issa fejn jiena nista' ngħin il-ħija biex inqajmu ħalli kompli nagħmilha mela le, imma dak mhux l-istandard tal-Kristjaneżmu tiegħi. La Timotju ma huwa l-istandard tal-Kristjaneżmu tiegħi, la Pawlu ma huwa l-istandard tal-Kristjaneżmu. Anzi Pawlu jgħid imitawni fejn jiena nimita il-Kristu. U jiena ħanejdilkom bħalu llum, imitawh il-Gordon Ġomax, jiena ħafna jċemplu li bħalma jmaqdruni u jajruni għandi ħafna li jgħidu li pastor jiena nara l-Alla fik, pastor jiena narak midluk minn Alla. Praise God. One and the other both are good to hear. One encourages me, the other one checks me out. Alleluja, ok, let me check ħalli narkux veru, għaxa għandi forsi għandi bżon niċċekina għaxa ħaġa, forsi nafat li kelli żejt ximkien, ċekina. So, tajjeb, you need both of them, li għandna bżonnu. Ma jimpurtax, ma fl-axħar mill-axħar, sew min jgħid li kemm inti anointed, u kemm min jgħid li kemm inti annoying, id-nejn għandi bżonna, alleluja, praise the Lord, glory għal-mulej, id-nejn. Hallelujah. God is good. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Għalek. Infatti l-lum, jekk ja kombinazzjoni, ħanidu jekk inti temmel fil-kombinazzjoni, mela l-lum kalli kombinazzjoni. Mela irċivejt video zaħir l-lum ta' ċertu wieħed John Bevere. Jekk ma tafux bih, ismawh. Għalija huwa wieħed mill-iktar teachers tal-kalma Alla bilanċjat. John Bevere. U da għamel video imma powerful, infatti poġġejtu fuq il-Facebook jien. U għal xaħad batlu għallu isma pastor. Għallu insomma John Bevere saċ mhuwiex pastor, he's a teacher. Ma importax. Sa brother, teacher, pope, whatever, your excellency. Daw ma ċoċati, ma b'rispett, mela le turi rispett il-ħutek. Għallu isma, għallu f'din is-sitwazzjoni tal-COVID-19 għallu verament qed nistragilja. Għallu għax din il-ħaġa mhux qed taffettwa biss id-dinja, anke Kristjani qed taffettwa. Sewwa anke naf infatti Kristjan li miet biha għallu. Għallu kif mela Kristjani qed imut. U John Bevere għallu dal-kelma. Għallu dik kemm hawn minnkom intom ħafna minnkom stragiljajtu. Imma kif il-Bibja tgħidlek u pereżempju dak ġralu hekk? Kif il-Bibja tgħidlek u dawk ġralhom hekk? Kif il-Bibja tgħidlek u dik ġrala hekk? Anka Kenneth Hagin di darba saqsija dil-mistoqsija lil-mulej. Kellu wieħed fil-familja tiegħu talbu għalih u xorta miet. John Bevere qal it-testimonjanza li għedni kif użajtina bħala dan. Għalhekk kara. Għal meta l-mulej għallu għaliex dak il-Kristjan ġralu hekk. Jekk huwa Kristjan mhux suppost hekk u hekk il-Bibja tgħid. Għallu John. Għallu kulħadd huwa fit-tiġrija tiegħu fil-lanes, meta jkun hemm relay jkun hemm lanes ta' tiġrija sewwa. Għallu kulħadd qiegħed fil-lejn tiegħu. Għallu inti ħuħsib il-lejn tiegħek. Għallu inti mhux qiegħed fil-lejn ta' dak, inti ma tafx. U laqqas huwa fil-veru sens, it's none of your business to be honest. Għax inti Alla ma għaxja sejħlek biex kun sew you're the rewarder, you're the judger of your brother, your sister, whatever. So God bless you. Hallelujah, I'm running. See, tafhem, I'm running.
Allu inti make sure li inti iżomma jnek fuq Ġesu u dawk mhumx l-affarijiet tiegħek. Meta kienet Hagin darba saqsa lil mulej fuq di, għax kellu wieħed fil-familja tiegħu li tallabu għalih fiq wara ftit reġa' marat u spiċċa miet. Allu Lord, allu why? Allu I don't understand. Allu aħna minna dak kollu l-Bibja tgħid li aħna nagħmlu. Tafx qallu l-mulej? U sabilu fil-Bibja. Il-mulej sablu fil-Bibja, ftakar il-mulej fejn kienet fil-Bibja. Deuteronomju 29, vers 29. Allu ibni. Allu hemm affarijiet li mhumiex fil-kompetu tiegħek li int tkun taf dawk huma affarijiet tiegħi. Inti kompli pritka l-kelma. Kemm qedtilkom jiena? Kemm il-darba qedtilkom? Qedtilkom li kieku l-pastors kollha ta' Malta jmutu morda, jiena ħankompli nipritka fejqan. Kieku kollha jmutu overdose bid-droga, jiena ħankompli nipritka il-ħelsien. Li kieku kollha jmur il-buqa lil martom, jiena ħankompli nipritka il-qdusija. Imma xiġri l-għadu jġiblek daw iċ-ċirkostanzi. Biex inti tibda tikkonsidra li huwa l-għadu tal-bniedem. Din hija l-għadu tal-Kristjan. Tibda tikkonsidra. Xettejt id-dinja u tneħħi għajnik minn fuq x'qal Alla. Abraham kapitlu 4 tafu x'tajt li għalkemm kien raġel xieħ ma għadx jikkonsidra li ju kellu kollox mejjet u l-mara mejt aktar. Imma x'għamel 25 sena jikkonsidra mill-barka lem. X'qal Alla. X'qal Alla. Abraham, minn ġenta tgħid li l-missier. X'qal li Alla? Qal li Alla li jiena missier ta' ħafna ġenerazzjoni. U għaj Abraham iddaħħaqx in-nies bik, għaw inta tmur river of love. Alla qal li jiena missier ta' ħafna ġenerazzjonijiet. Issa kif u come ma nafx ma qal Alla. U ra dak li Alla wieħed. U li u għax infatti kien hemm żmien fejn żvija, għalhekk għamel 25 sena sakemm jara l-wieda, għax qabli kien jara l-wieda wara ftit xhur. Ma middera Abraham ma rax il-wieda mal-ewwel u l-mulej qallu isma' mulej ħanejnek naqra. Hemm Ħagar. Mara hi, ħanejnu Alla, ġib il-Ħagar għax min jaf kemm dam jipprova di mal-ewwel qabdel. I'm doing the will of God. That's nice. Tifmuħu. U aħna xi kultant taf x'nagħmlu nipprovaw ngħinu l-Alla u nispiċċaw minn flok naslu ktar. Naraw il-weda tiffjorixxi f'ħajtna, nispiċċaw ktar nipposponuha. Għax nibdew nikkonsidraw iċ-ċirkostanzi. Xtejt id-dinja, xtejt it-tabib, xtejt il-mediċina, xejdu l-news. Għalek jien, b'kull rispett, Super One News, Net News, TV News jistaw jgħalqu għaxin għatma darom. L-unika li nara jena ħabbejtek, dak l-antipatku għen fuq tal-izmiex. Got TV u Daystar u Channel Tan, ovvjament di River Christian Channel. U għannoħta unek għanna u koll għanda il-program taħħa għajt il-verita, xikul dan nara lilu. Amen. Alleluja. Għattif muħwa. Dini għal-battalja ta' Mark 4. Għed nejdilkom iskrittura blamment fejnuma. Tiftakar meta tinżera l-kelma? Xtejlek iskrittura? Once li nżrat il-kelma, ġiladu. Mela l-battalja ġiet kontra ħajtek il-moment li interċevejt il-kelma. Għalix? Għax fil-kelma hemm id-destin tiegħek. Id-destin tiegħek tal-fejqan, id-destin tiegħek tal-prosperità, id-destin tiegħek tal-paċi, id-destin tiegħek tal-qawwa, id-destin tiegħek tas-salvazzjoni u tal-awtorità li inti Alla sejħlek biex timxi fiha, u mhux toqgħod ħares lejn ħadd, ħares lejn Kristu. Għax inhu inti f'kull erja iridu nsiru bħalu. U fejn għadni mal-ħaġ, mhux ngħid sawwa għadni sejjer.
għadni għed nikber, għadni ma wasalx. Għalek dil-ġimma l-mulejta dik il-kelma. Għalli fej wasalt l-lum, mux it-tmim tijak, u parti mill-passaġġ. It's part of your journey. Listen, today I'm doing good, but tomorrow I will be better. Make sure that today, while you may be good, tomorrow you don't get bitter. Today I'm good, but my tomorrow is better. Illum lar li għatrajtni, għaxa daħja. Dak huwa l-mentalità tal-Kristjan. Dak huwa l-realtà tas-salta, mhux ir-realtà. Naf id-dinja għandha realtà oħra.
receive them. And when you have received them, you will have them. Not when you believe you one day will receive them, you will have them. U dak kollu jizolbu, emlu li diġà lajtuh. U jekk temmel li diġà sar, isirlek. ħafna xed jagħmlu li xi darba ħanfiq. Li xi darba ħanitbierek. Li xi darba ħaninħeles minn din id-droga. Li xi darba ħanoħroġ minn din is-sitwazzjoni. Le, Alla ma jgħidlekx hekk. Alla jgħidlek tittemmen li diġà naħlus. Bħala Kristjan speċjalment. Alla tgħidlek li inti tittemmen li diġà mbierek. Alla tgħidlek inti tittemmen inti diġà rċivejt fejqa. Għax xi jġiblek l-għadu minn għadek ma ħassejt xejn. Xi tagħmel qed tikkonsidra realtà oħra. Ir-realtà tad-dinja, ir-realtà tal-ġisem, ir-realtà tal-ħass, ir-realtà tar-raġuni. Reason is one of Satan's subtle weapons that robs you of God's promises. Ir-raġuni huwa waħda mill-armi tal-għadu sottili li jisirquk milli int esperjenza l-wedit tal-la f'ħajtek. Għax Alla ma qalekx qod ir-raġuna, Alla qalek hemmen u rċievi. Amen? Ismani, naf li għal dar boħra, għad-dinja da mhux ħamel sens. Imma jina inti mhux id-dinja, jina inti saltna. Amen? Tħaltux id-differenza. Halleluja. Tibqax poġġi l-wedit Alla fil-futur, il-wedit Alla diġà saru. Is-sinti attivhom bħajtek bil-fidi irċivihom u tarhom. Mela l-ewwel tirċivihom, din ħobb ngħidha jien. Hawnhekk hawn tafu li xi ħadd fil-fellowship pregnant. Meta pereżempju kien hemm mara pregnant, għandha tarbija meta? Meta joħroġ jew meta ġa fiha? Tiġà mhux meta taraħ f'idejha, meta għadu qed idur u jaqbes u jimbotta u jagħti bis-siq ġol-ġu. Il-Kristjan l-istess. Il-Kristjan huwa mfejja mhux għax ra jew ħass, għax ġie pregnant bil-kelma Alla fejn jgħid li permezz tal-ġrieħ jew intom infejqa, mhux intom ħadkunu. U ġar, mhux xi darba ħajġor, u ġar il-mart kollu tiegħek. U diġà fuq il-mart tiegħek kollu. Diġà past, done, deal, done, finished. Hallelujah. Praise and worship team. Would you please come? Amen. Il-fidi ta' merrijali għalija u għalik dak li Alla għalih huwa diġà lest u mhux dak li xi darba Alla ħajamel. Hallelujah. Praise you, Jesus. Il-Kristjaneżmu hija dak li huwa etern jinvadi dak li huwa temporanju. Il-Kristjaneżmu dak li huwa spiritwali jinvadi dak li huwa naturali. Il-Kristjaneżmu huwa dak li jinvadi dak huwa sopranaturali li jinvadi l-uman. Jiena wint il-mixja Kristjana jekk titgħix vera fi Kristu, inti qed tiġi ifformat, trasformat. Dal-waqt għandi les għadna kemm għaddejna minn żmien tal-għajt. U waħda mir-raġuni li nħobb iż-żmien tal-għajt apparti li ovvjament niċċelebraw il-qawm ta' Sidna Ġesu Kristu hija minħabba nħobb il-figolli. U għal dawk li xi darba ġibu li fagalli, ftakru li bil-ġelu nħobba mhux biċ-ċikkolata. Sewwa, imma, mela, għal dawk, mela, x'jagħmlulhom il-figolli? Jaqdu l-aġina, jitfawha fil-forma u jibdew jaqtaw l-żejjed. U sakemm ma tixbaħx il-forma, ma jitfawix fil-forn u ma jbeħħuwix. Jiena u inti dik il-biċċa ġina. Alla għandu forma, tissejjaħ Ġesu Kristu. U Alla lilek ħajtek kollha huwa taqaċċatlek dak li huwa żejjed. Sakemm inti tidher eżattament bħal forma, bħal ħaruf,
li għandu l-jun ġo fih. Dak huwa. Għawru xmata fi golli għaw. ċuċċata mandkomx għagġelu fuqkom għax kieku għonniħu bieċa minnkom għatte. Alleluja. Amen. Mela jina u inti ridu nidentifikaw ma' Kristu. Ma' Kristu. Mux ma' l-Kristjan, ma' Kristu. Issa jek tara xi ħaġa fija li tfakrak fi Kristu imitaw. Praise God. Manka jek tara, xorta mux lejja ħassi, ħadessa, xorta lej Kristu. Anke jek nara Kristjan li hemm affarijiet fih jew fija li joġbuni u nixtieq nimitaw jew nimitaw. Praise God, go for it. Ma fl-aħħar mill-aħħar inti f'dik l-erja tixbaħ il-Kristu. Amen. Halleluja. Mela għejx il-preżent daqs li kieku huwa il-passat ta' Alla. F'Mattew kapitlu 8, vers 17, morru hemm malaj. Skrittura għal-kem tiġa kwotajt il-komblamenta. Għabdu għadi jaħwa li il-passat talla huwa l-preżent tiegħek. Mattew 8, vers 17. Skrittura li ħafna minnkom tuwa verament. Biex hekk iseħħ dak li kien jgħid permezz tal-profeta Eżajja. Meta hu qal u rafa passat, tiġa dan, it's done, tiġa saret. U rafa fuq id-dufija tagħna. Aħseb, dawa forsi ġerdu affarijiet għandek bżonn timmeditom. Għax forsi xi kultant jew ma smajthom xejn, allura għadhom ġodda għalik. Jew nkella tant smajthom li issa qishom mhux qed jaffettwawk, it-tnejn ħżiena. Mela jaqaf, immedita, għandek bżonn fejqan f'jismek, għandek bżonn breakthrough, għandek bżonn ħelsin, mhux toqgħod iddur il-knejjes kollha ta' Malta u għawdex, jew minn evanġelista li ieħor jitlob fuqi, dak tara fuqi ta' madna l-istess, dak tara fuqha jaqaf! Aqbad il-kelma u moda u immedita u ftakar la Alla għala dik hija ir-realtà tiegħek. Dik ir-realtà tiegħek. Mela meta jekk jiena din pereżempju jiena dafka mill-darba smajt il-kelma. Ma pereżempju jekk jiena pereżempju għaddej minn żmien fejn għandi bżonn fejqan. Jista' jkun uġigħ ta' ras, jista' jkun sola, jista' jkun influenza, jista' jkun COVID. Iġini, mela Alla jitbiddela xaw il-COVID. Alla tbiddela xaw il-COVID. Il-wedid dak li Alla qal, tbiddel dak li Alla qal xaw il-COVID. La jiġi għar minn COVID, Alla ħaj tbiddel. Jekk jiena u inti bħal sponza, jekk jaqbduk jasluk, taf xandu joħroġ, Alla qal. Alla qal. Alla qal. Dak li għandu joħroġ. Meta ngħidu aħna xhieda ta' Kristu, xi tfisser? Li jiena nixed x'qal Kristu. Nixed x'għamel Kristu. U jekk hemm xi erja li ovvjament hemm turrun, għadni ma wasalx, kompli, pressa, kompli għajmxi. Thank God where I am. But I'm not satisfied yet. There's more. Amen. U rafa fuqu. Id-djufijiet ta' Gordon John Manche. Dan. U tabba bil-martijaj. Dan. Issa jina qabli jien, pers li jina dinafa blamment riqet, qabli li timuru nuqot niddajsek tijanu moda. U rafa fuq. U tiġġarra faħħam fuq u d-djofi. Allura x'tagħmel inti issa tidħol f'ħin ta' meditazzjoni. Dik timmedita l-kelma tal-Alla. Sewwa. Meta il-mulej talab f'Ġwanni kapitlu 11 vers 42. U għallu missier! Grazzi inti li deġa smajtni! Għadu ma għallu xej. X'sema? Ġesu nimitaw il-Ġesu f'di. Ħanwessikom, ħajkun hawn Kristjani mhux ħajfmukom. Ġesu qatt ma talab darba. Ġesu qatt ma talab darba. U ħanejdilkom oħra. L-apostli qatt ma talbu darba. L-apostli
imtlew bil-weda tal-Alla u meta ġie għal-fejqan kun infejjaq. Meta ġie għal-ħelsien, oħroġ! Ek joġbok oħroġ hi, please, għaxed nistenni kaj, għad nistenni għaxed taħli l-ħin. Missier, jimportata ħilsu please il-da. Tara xaħat jitlopek fl-apposli. Tara l-Kristu jitlopek. We may sound nice, sweet Christians, but that, believe it or not, is not Christianity. That's just religiosity with a banner of Christianity. May not be a sin, but it's not going to be very fruitful. Forse ma tkunx qed tagħmel xi dnub, imma mhux ħajkollok ħafna frott. Ġumma ilu hawnhekk. Ġie ħabib tagħna, għalli passer għandi urġieħ kbir frasi, għandi vina tiġani, għaluli għandi bżonn operazzjoni, għalli għandi bżonn ridmu l-isptar, għamli ekku. Sewwa u ovvjament jiena bħala passer nisma' n-nies. Imma jiena mhux biss bħala passer, jiena rrid nkun bħal Kristu. U għetlu ħantlop għalik ħajfejqek il-mulej. Number one, ħaj franka għalek rux ma ta' flus. Għaxek inti anke jek jamlu l-operazzjoni u tfiq, għabri jispiċaw jibbrokjawk. Għax kien barrani u kol. Sewa, u tlabt fuqu dak il-ħin stess. Sewa, u dak il-ħin fiq. So da tinżix, dan kien ilu jiem naħseb ġimgħat bloġieħ. Bloġieħ. U ma għax nitlob missir għaddi nitolbok. La tħares la jednu bitti għaj. Mule. Ma għax nitlob ta. Imminti kemm inti arroganti. Le qalbi. Jiena ma tlabx bħal Gordon dak il-ħin. Jiena bħal dak il-ħin tlab bħal Kristu. Fissem Ġesu Kristu. Nikmanda dal-oġieħ. Kull komplikazzjoni f'din ir-ras, kull komplikazzjoni fil-vini, fil-legaments, itla' issa stess. Taf kemm dom titlob? Dom naqa' mhux ħażin. Forsi 10 sekondi. Fiq. Ħafna jaħsbu li talb fit-tul Alla jisimek iktar. Jew jekk ngħajjed u naqbes u nixxejkja l-anointing kun iktar b'saħħitha. Issa jekk tagħmlu dak for fun, God does not mind if you like to have fun a bit. But that's not Christianity. Christianity is operating as Christ. I know many Christians this will make them nervous. Naf li ħafna Kristjani din tagħmilhom nervużi. U inti xbin inti kif titkellem isu int għandek Alla għalik. Infatti Alla tal-univers huwa tiegħi. Tiegħi. I own him. Now that will make a lot of Christians mad too. He owns me. Mur studja xi tfisser patt. Jiena talla u Alla tiegħi. Aħseb fuqha. U tattenta xi splodilek moħħok wara ftit tabli. Imma dik hija l-verità. Halleluja. Sakemm jien għadni qed nikkonsidra ir-realtà tad-dinja. Iċ-ċirkostanzi ma nistax nifoka u nimxi bil-fidi. Taf kemm hemm iktar skritturi aħwa. Halleluja. Mela għalija u għalik timxix kif narak jien, timxix kif narak jien, imxi kif jarak Alla. Titlobx x'naħseb jien, itlob kif jitlob Kristu. Titkellimx kif jitkellem l-evanġelist, itkellem kif jitkellem Kristu. U Ġesu mimli mħabba l-dak li ta' madwaru, x'kien jagħmilhom? Iġġelhom uħosshom nervużi. Da kif jitkellem hekk? Da bl-ma awtorità jitkellem hekk. Int fimtu xi ħaġa għax da jaqlib li moħħi ta' fuq. Teżżis fej. Tifhmu da. Xi ġifieri twilet mis-sema u ġie mis-sema inti rajtu nieżel minn xi sema? Da mhux bin Marija x'qed jgħid ġie mis-sema. Gordon Ġomman xi ġie mis-sema. Ejja, ma nafux li ħadd x'intu qod kontu ammukum iż-żiera kollha. Dik hija realtà oħra.
Imma Gordon John ma nxeġi mis-sema. U għajja ġejt mis-sema, nafu l-Amerika hija pajjiż kbir u sabiħ ma tista' toqgħodx tgħidilha li hija s-sema wkoll ta' kollha. Dik hija realtà oħra. Issa jiddependi minnek li m-realtà ħadejx. Però ħanejdlek di u neqafaw nitolbu. Hemm xi ħut li jgħidu jekk inti tkun taġġit għal din id-dinja, tkun imwaħħal mis-sema. Imwaħħal mas-sema. Bl-Ingliż inħobb ngħidlek. If you want to be any earthly good, you have to come from heaven. An earthling cannot help earthlings. Only one sent from heaven can help someone who lives on earth. Id-dinja m'għandi bżonn iktar nies ta' d-dinja. Id-dinja għandha bżonn invażjoni ta' ċittadinanza ta' ċittadini li ġejjin mis-sema. Ħalli n-nies ta' madwarek iduqu dak li Kristu bagħatek biex iddewwaqhom. U m'għandhom bżonn la d-dinja u laqqas għandhom bżonn ir-reliġjon. Għandhom bżonn dak li ġej mis-sema, il-Kristu, il-fejqan, it-tama, il-ħnina. Qabli xi wħud mhux ħajfmuk. Ħu l-paċenzja jekk ikollok ċans fehmhom bil-paċenzja. Però fl-aħħar mill-aħħar għamel bħalma għamel Pawlu. Għajnhom u itlob għalihom ħalli jirċievu r-revelazzjoni. U ħani qafaw vera għax inkella nispiċċa nagħmel preaching oħra issa. Il-Kristjaneżmu hija revelazzjoni. Let's pray. Hallelujah. Jekk inti qed tara u qed minn dan nemmen il-mulej jmeslek qalbek, għamel deċiżjoni llum li naf għaw ir-realtà li aħna ngħixu f'pajjiż, ngħixu f'dinja, ngħixu f'Malta, u d-dinja ħadd ipprova dawk ta' madwarek anke forsi well-meaning idaħluk f'dik il-forma tar-realtà tad-dinja. U toħodix kontrihom għax forsi semmet jaraw, imma jiena u inti mhux sem naraw. Jiena u inti għandna realtà oħra li aħna qaddisa. Li akbaru dak li hemm fina minn dak li hemm fid-dinja. Li jiena u Kristu spiritu wieħed. Li l-istess qawwa u awtorità u dominju li mexa fih Kristu Ġesu għallek tirbxi fih. Għal dak kollu li titlobni f'ismi nagħtihulek. Għallek jekk inti titlob u temmen u tirċivi dak li tlabt, jekk temmen irċivejtu, taraħ. Dak klim Kristu. Din imma bluwa għal-realtà tad-dinja. Għad-dinja dinja bluwa. Imma nissassaltna dan huwa għasel. Dan huwa l-buffet tagħna kuljum. Dan huwa l-ħobs tas-sema li nirċievu kuljum. Dan li is going to make you earthly good because they need the bread of heaven. And the bread of heaven għal-kemm nemmen fit-qarbin u nemmen fl-Ewkarissija l-mejda tal-mulej. The bread of heaven is the revelation of the word of God. Dikja. Halleluja. Itlob winni miħaj, jekk inti jgħat wara din il-kamra. Halleluja. Itlob miħaj jissa stess. Thank you, Jesus. Edi talba warajja. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu llum għal-ewwel darba. Jekk jiena qed affarijiet li forsi ma tistax tifhimhom. Jew m'għamlux sens totali għalik. Tieni dil-kamera, please. Halleluja. Pawlu jgħid fil-ktieb ta' Filippin 3 vers 19 għandu jkun jekk mister żball. ħanaqra ħilek. Filippin 3. Jew ħanaqra minna ħa. Għax Pawlu, believe it or not, u koll priet kaffariet li anka saħan sitra Pietru għal ma jifimomx. Tafu di kontu tafu? Iġifiri taf li inti jista' kollok bnidem tal-la ieħor, jew persuna mara jew raġel u minn huma li kollu iħobbu l-Alla xorta imma m'għandhomx di revelazzjoni. Sewwa, jew wara kollox aħna kollha qed nikbru fir-revelazzjoni ħadd għalhekk imma għalhekk fl-aħħar mill-aħħar toqgħodx tgħidx dak waġik ħares lejn Kristu. Jiena tallimt
F'daw il-25 sena waħda mill-affarijiet li tal-lim fil-ħadija hija ma nsaqsix iktar l-Alla naf li hawn min ma jaqbilx miegħi. Qgħod saqsi lill-Alla di mela. I don't ask God why. I don't. I believe it's a total waste of time. Aħjar titlob Alla how, where, fejn, wara kif. Mhux għala. Mhux li għala ma ngħidilux. Speċjalment illum, min iġaqsek tuba tal-lim ċertu affarijiet u naf li ċertu affarijiet mhux li għala l-mistoqsija hija why me, Lord, ħalli x'għamilt jien jew fejn nonqos jew fejn nista' nimpruvja. Hekk, mela. Sewwa. Halleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Kun infaħħar ismek Ġesu, hawnhekk Pawlu jgħid lill-Filippin jgħid u fejn intom ma femtux ċertu affarijiet jagħtikom Alla, jirrevelalkom Alla fejn ma fimx. Aħwa, illum jien għandi 25 years in the Lord. Anke jekk ngħidlek 10 snin ilu, jew 15 sen ilu, ċertu affarijiet ma kontx nafhom tal-li naf illum. U grazzi mulej la jkolli 100 sena. ħanħares illum u ngħid l-estra kemm ma konna f'xejn men. Għax you never stop growing in the revelation. And the revelation is Ephesians chapter 1. Christ, the treasures and the riches of Christ in me. Dak li tala Pawlu, li aħna nsiru narfu b'revelazzjoni ir-rikkezzi kbar li ġew investiti fija fi Kristu. Għajda talba wara Jeżus. Edlu missa qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-kelma għażiża tiegħek. Tini r-revelazzjoni mulej. Ta' Kristu. Irrid insir nafek aktar mulej. U tini revelazzjoni ta' Kristu fija. Mulej, aħfilli fejn ikkonsidrajt id-dinja, xtajt id-dinja, ir-realtà forsi tad-dinja. Speċjalment meta ikkwestjonjat li f'moħħi ir-realtà tas-saltna. Ir-realtà ta' Kristu. U forsi anke laqqas mingħajr ma naf u mingħajr ma ndunaj. Abba missier, kif talbek l-Apostlu Pawlu illum nitolbok jien. Kabbar u kattar fija r-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu biex insir nafek aktar. U nsir naf din is-sejħa tal-glorja li hemm fija fi Kristu Ġesu. Biex jiena nimxi f'dan il-wird kbir li inti l-estejt għalija mulej. Mulej li l-min nista' ngħin warajja urini ħanejnhom. Il-dawk li huma qudiemi mulej għejni ħalli mulej naspira bħalhom. Ma fl-aħħar mill-aħħar mulej għejni li din it-tiġrija nkompli niġrija bajnejja fuqek mulej. Grazzi li jiena maħfur fejn dinibt kontra tiegħek, fejn iddubitajtek, fejn fi kliemi ma mitajtekx, fejn fl-ġir tiegħi ma mitajtekx, fejn l-attitudni tiegħi ma mitajtekx, aħfilli mulej. Ġesu, kompli għadem fija. U għamel minni trasformazzjoni. Għax il-kelma tiegħek tgħid li meta jiġej jien ħankun bħalu. Meta ġej jien ħankun bħalu. Kompli jaħdem fija biex jien inkompli nsir bħalek mulej. Għax jien qed niġi trasformat kull jum minn spiritu għal spiritu, minn glorja għal glorja. U użani għal glorja tiegħek mulej. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Eżis aħwa ta' YouTube, Facebook, grazzi tal-li kontu mana lejla. Nispera din il-kelma ħeġġitek, ġabet fik, ħuġġiġa tan-nar tal-Ispirtu tal-Alla. Narawkom is-service li jmiss. Kunu mana da filgħodu, fl-10 ta' filgħodu, hawnhekk fl-istess post, l-erba' li ġej fis-7 u bħallum ġimgħa jekk Alla jri fis-7 wkoll. Paċi magħkom, God bless you, dawk kollha ta' YouTube u Facebook.